Il-Partit Nazzjonalista ħareġ kontra l-miżuri li proponew il-ġimgħa l-awtoritajiet tas-saħħa. Fosthom li turisti li jiġu Malta jridu jkunu ħadu l-vaċċin kontra l-COVID-19. Wara xhur ta' skiet dwar il-coronavirus, il-Partit Nazzjonalista u esponenti tiegħu reġgħu bdew jitkellmu għax kien hemm żieda fl-infezzjonijiet għal numru ta' jiem. Is-Sibt, il-Partit Nazzjonalista ħareġ istqarrija biex jikkritika l-miżuri imħabbra li primarjament jaħsbu għal turiżmu sigur fejn il-persuni li jaslu Malta ikunu ħadu il-vaċċin. Għal-Partit Nazzjonalista din il-miżura hija estrema. Minflok, il-Partit Nazzjonalista jrid li kull min jiġi Malta b'test għal COVID negattiv jittieħidlu test ieħor fl-ajruport. Mhux magħruf jekk dan ifissirx li l-Partit Nazzjonalista qed jaħseb li l-COVID ikun qabadhom fuq l-ajruplan jew malli missew mar-runway la darba test negattiv ikollhom f'idejhom diġà. L-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista tagħti tifhem li l-każi tieħdu mill-queue fl-ajruport, anke jekk il-contact tracing wera mod ieħor fejn mod partikolari kien hemm clusters fl-iskejjel tal-Ingliż. Intant tal-Partit Nazzjonalista l-iskejjel tal-Ingliż kellhom jibqgħu miftuħa wkoll. Fl-istqarrija fejn għal darb'oħra naqas l-appell biex il-pubbliku jieħu l-vaċċin, il-Partit Nazzjonalista qal li l-miżuri li ħadu l-awtoritajiet tas-saħħa mhumiex fl-interess nazzjonali. Intant il-ġimgħa l-awtoritajiet tas-saħħa u d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn taw rendikont dettaljat tas-sitwazzjoni preżenti u spjegaw li kienu qed jaġixxu mill-ewwel bilan li x-xogħol kollu li sar fl-aħħar xhur ikun ippreservat.